Fid-diskors tiegħu tal-ħadd filgħodu, il-Prim Ministru Robert Abela waħħal fl-imħallef li kienet ili tagħti il-permess lil George De Giorgio biex jitħalla joħroġ mill-ħabs sabiex jattendi għal riċeviment tal-familja. Dan meta kull deċiżjoni finali f'dan ir-rigward fil-ħabs tittieħed mid-direttur stess, fatt li Abela iddeċida li jeskludi għal kollox fid-diskors tiegħu. Turija ċara ta' kemm il-Gvern għal darb'oħra qed jaqbes għat-tmexxija tal-ħabs li taqa' taħt il-Ministru Bajrin Camilleri u jitfa' t-tort fuq il-qrati. Nara deċiżjoni tas-Sinjura Mħallef li tippreżjedi l-Qorti Kriminali u li biha id-delinkwent il-ħati ta' wieħed mill-ar reati li qatt kellna f'pajjiżna jinħeles għal numru ta' sigħat biex imur għal riċeviment. Din l-istorja dwar George De Giorgio kienet żvelata mit-Times of Malta fejn kienu pubblikati wkoll ritratti ta' De Giorgio waqt li kien preżenti għal dan il-festin tal-Magħmudija. Is-sena li għaddiet George De Giorgio kien ikkundannat għal 40 sena priġunerija wara li ammetta li flimkien magħhugh Alfred De Giorgio qatel il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Rappreżentant legali ta' De Giorgio li tkellem mal-gazzetta lokali saħaq li kollox ġie eżegwit skont il-liġi u bl-awtorizzazzjoni tal-awtoritajiet kompetenti, tant li kien eskortat saħansitra minn uffiċjal tas-sigurtà. Ġie spjegat ukoll li priġunieri fih dan il-faċilità korrettiva ta' Kordin jistgħu jitħallew joħorġu l-barra mill-ħabs taħt supervizjoni b'ċertu ċirkustanzi speċjali bħala avveniment speċjali tal-familja. Kull meta priġunier jitlob biex jattendi okkażjoni familjari barra mill-faċilità korrettiva ta' Kordin, irid jitlob permess tad-direttur tal-ħabs bid-deċiżjoni finali tkun tal-istess direttur. Peress il-priġunier ikun qed jistenna li jgħaddi ġuri, bħal f'dan il-każ, id-direttur jarek il-Qorti Kriminali għandix oġġezzjoni. Il-Qorti Kriminali f'dan il-każ tat l-awtorizzazzjoni tagħha soġġetta diskrezzjoni esklusiva tad-direttur tal-ħabs. F'dan il-każ partikolari kienet direttur tal-ħabs li tal-permess il De Giorgio biex ikun jista' jattendi għal dan il-festin fil-waqt li ma kien hemm ebda appell mid-deċiżjoni tal-Qorti Kriminali f'dan ir-rigward. F'kelma waħda, kemm il-Qorti Kriminali kif ukoll l-Appell Superjuri imxew skont il-liġi b'mod korrett. F'reazzjoni għal din id-deċiżjoni mid-direttur tal-ħabs, raba ta' Daphne Caruana Galizia saħqu li jinsabu bla kliem kif De Giorgio tħalla joħroġ mill-ħabs. Huma fakru d-direttur tal-ħabs li għandu jiftakar l-raba tal-vittmi li nqatlu f'omiċidju għandhom drittijiet ukoll. Dan anke fid-dawl li sa xahar ilu, il-Prim Ministru Robert Abela saħaq l-awtoritajiet għandhom ikunu severi quddiem dawk li ma jirrispettawx is-soċjetà.